Aspetta, andiamo, adesso il calamatta, sorpita il calamatta, elegantissimo, kul fejta raq li lek dejjem eżak model. Jien twilit tek ta' ġifieri. Veru? Twilit bli gravata kollox ġifieri. U wieħed samħut ġifieri. M'għandek ċans li nbidel. U semmejnik illum ukoll għax kien ukoll. Eh, kien hawn Genis. Kum li jeżik. Tajba Genis. Kull meta tkellmu fuq tisbieħ fl-ambjent tagħna fuq livell tan-natura. Peter, kara, għad ta' għal għal isem ta' bnidem li ġimmoħna. Għallin, għas niprofa għan għamlu xaħġa għal-pajis. Maħġa sabiħa, tkun ħalleċ ħaġa. Le, jena sabiħa, meta kon tlaqt minn mal-gvern, jena kien id-dispjaċini għal-mewt. Li jien kont naħseb li dak iż-żmien san irrenġa Malta san nagħmilha sabiħa. Mal-fatt li tlaq ta' tissa m'għandix ċans, immara l-ħajja kemm ikun fiha sorpriżi. Imbagħad jidur l-arloġġ kollu ta' ħajti. U nerġa' nispiċċa minn fejn bdejt nagħmel l-istess xogħol u dik ix-xewqa li dejjem kelli mhux bis-saħħa tiegħi biss ta' hemm ħafna nies wara di xogħol hemm l-ispirazzjoni biex inkunġietux. U sħab id-diretturi u l-ħaddiema. Nis bħal Genis u t-tim taħħa, kullħat jagħmel l-għantu tiegħu biex nġibu Malta l-qoddim. Konna ċali għawek u kol ċali ċali. ċali tajjeb ħafna. Alla ħarest mislu. Kemm ħobba u ġibinna ġnis. ċali ħobba u sil pjan. Talaġe. Iħna l-uħan għamlu dik najdu l-għahna intervista bil-ritratti, se tolbu bil-matemotik, għax bok id-dur ftit. Meta la daqxejn daw ritratti jekk ifissru xi ħaġa jgħid naturalment u jekk iva tgħidilna x'inhi. Ifimni, jekk din hija naħla u mhux żonżana, jien meta kont żgħar kont nibża ħafna minnhom iż-żonżanu hekk. Però mbagħad meta dħalt fid-dinja agrikola, indunajt kemm jagħmlu ġid. Għaliex dan ma jsir xejn minn ajrhom, dan kieku huma ma jdakrux minn pjanta l-oħra minn fjura l-oħra, kieku xejn ma jiġġenera ruħu jekk ma jagħmilix artifiċjalment il-bniedem. Jiġifieri jekk ma naħdu xejn minn stampa bħal din, neħdu l-eżempju illi biex xogħol biss tista' tiġi l-ħajja l qudiem. Daqshekk, insomma, waw hekk proverbjali hu l-xogħol. As busy as a bee. Ekku l-industrialità tagħha. U portat jekk titilna waħda fil-karozza mhux intu għadha ta' tagħhom. Niftu tiġi panik jan fatti żjetar. Ritratt li jmiss. Efemni, għawnek, jiena qatt ma kont dilettant tal-għolijiet u ta' daw l-affarijiet li nammirhom dan nies li jmorru jitilgħu kif manġaru dak l-affarijiet, eċetera. Però mbagħad iż-boħija tan-natura li jien vjaġġajt ħafna f'omri, allura nista' nara d-differenzi bejn pajjiż u ieħor. Li nara, speċjalment meta nkun f'dik iż-żona tal-Alpi, illi inti l-mod tiegħek meta tħares tieħu gost biż-boħija, però mbagħad fl-istess ħin ikun hemm momenti illi fl-istess boħija dbeżżak. U hawnhekk nara kemm in-natura fil-fatt ma nistgħux nifhmu aħna. In-natura hija għalkemm twilidna fiha aħna parti minnha tibqa' misterjuża sa l-aħħar ta' ħajjitna. Jista' jkun hemm momenti jiena ntqajt ma' bniedem li tela fl-għoli ħafna, tela l-Everest. U qal li d-diżappuntament meta titla' li tgħid issa minn hawn fejn sammu. Jiġifieri dik il-ħaġa li jiro dejjem trid dak li m'għandekx inti u tipprova tilħaq dak li m'għandekx malli tilqu trid xi ħaġa oħra. U natura hekk tagħmilek, natura tpaxxik u tbeżżak fl-istess ħin. Qiegħdek f'postok ukoll. Qiegħdek f'postok. Ritratt ieħor. Ritratt ieħor. Ifimni, jiena dina meta nara kelma l-oħa Hawaii u hekk issa niftakar illi meta laqna 40 sena jiena l-mara, fett li nagħmel parti jiena, u rrid inti tematika dal-parti. U għat ħan għamlu tematika tal-Hawaii. U meta għat, per esempio, t-tifla tija u t-miġnun, inti s-sepa miġnun, s-sepa miġnun, għat li għara ħat mu se jilbis lek tal-Hawaii. Tista' tgħidilhom minn se xistu. Għat mela s-sena għamil jienu. Issa s-sena għamila. Tafni inti għiex. Mużek. Għara x'għamil jien. Jien ktibt il-Hawaii. Bdejt nara r-ritratti ta' sħabi u niġġudika x-sajżis huma. Ordnajt li l-bis għal-kulħadd, ġibtilhom l-ilbies u mal-invit marret il-libsa jew l-qmis tal-Hawaii għal kulħadd. Tajba dik hemm u ngħidlek illi minn 110 ruħ 105 kienu kollha libsin tal-Hawaii. Eżgur. Kellna parti sabiħ avolja sa tejqa' qabel il-parti jinżel id-dulluvju universali. Ma tantxu Hawaiian. Fil-31 ta' wissu, ġifieri. Jagħmel xita kbira u kulħadd jgħid li kkanċella u jiena rasi jibsa biżejjed però l-mulej u ħanin, inħares li s-sema
U mbagħad rajni qiegħda tiftaħ. Meta jiftaħ it-temp? U ħareġ veru dik l-atmosfera u meta tara dak in-nies kollha kulħadd libes tal-Hawaii, u allura il-Hawaii saret jiena. U kelli nitgħallem dik is-song il-Hawaiian Wedding Song li mbagħad kien għamilha famuża wkoll Elvis Presley. U tajjeb u ħażin kantajta lil mara bħala. Tajjeb ukoll. Dik il-kreativita u l-vitalità ta' Peter. Iktar ritratti. Efimni, il-ġakuzzi huwa sa fejn nista' nasar jinflawn. Ma stax imur il-bot ħafna, għax ma tantx nid-dilettant u partikolarment meta nara dak il-baħar sabiħ u mbagħad naf jekk imur leħ sa jkun kiesaħ, allura jekk ikolli nażel, nażel dak ta' qudiemu, nista' ntellallu t-temperatura kemm irri. Iġibu eżatt it-temperatura. I'm a warm baby u jiddispjaċini ara delħin ġandi kwid kbira ġdiħla x-xitwa għalkemm qegħdin fl-aħħar dan Novembru. U għadna temperatura assolutament sajfija, jiġifieri ma ngergrux għalkemm dik hija wkoll sinjal ta' climate change ħażina, jiġifieri. Qed idum biex itħol is-sajf, u mbagħad idum biex joħroġ, idum biex itħol. Jiġifieri anke bħala klima aħna qegħdin nbagħtu. Però jiena dak li importanti biss li nobod il-kesħa. Allora jekk sattini choice bejn dak ten barra u dak ta' hawnhekk hawnhekk sassibni, Giorgia Guzzi. Fwaħda li maqbilni xina għamendi, ma ma jkurtax. Ma jkurtax, l-laskar istess. Ritratti għor. Efimni, għawnek huwa il-mondo del cinema. Meta inti titkellem fuq il-films li aħna it-tfulija tagħna bdiet mill-films. U kbira kombinazzjoni hija Narsi li hija Narsi huwa maestro kbir tal-films. Kon qed nitkellmu fis-sempliċità tagħhom, il-fils l-antiki li r-rils huma daw l-antiki dik jgħidu l-pizza huma, iża forma ta' pizza huwa. Kemm kienu bravi, kon qed nitkellmu fuq il-film sa' Fred Astaire, tefhem u Gene Kelly u Sid Charisse. Meta ma kellhomx it-teknoloġija tal-lum, kemm kienu jagħmlu affarijiet fenomenali. Aħna konna mmorru il-film, pereżempju ta' Satej, u neqgħu hemmhekk sal-aħħar wieħed ta' tminja. U narawħ, u nanalizzaw, ħana missirna dejjem għallimna li you always see the picture behind the picture, għara konna għallimna ma di kif għamluwa, per eżempju, ma sibx niftakarhom ta' Esther Williams. Iġibi l lila ripetuta per eżempju mid-darba, għedha ta' għamil l-istess mossa. Iġi dak il-synchronized swimming. Illi dak iż-żmien kien ħaġa ġdida inkredibli kif setaw dawk il-films l-antiki. U jiena hawnhekk nixtieq nagħti parir liż-żgħażagħ. Illi ma jaqilbilux il-televiġi meta jiġi fuq xi ċanel li jkun hemm film antik, għaliex hemm ħafna x'titgħallem li kif kienu kapaċi jagħmlu dawk il-films b'żir teknoloġija żiro. Għax illum tagħmel li trid taqbad kamera tafas il-bottuni tikkoreġi, l-iżbalji tikkoreġi. Dak iż-żmien, what you see is what you take. Bilaħ ukoll tħabbret il-mewt ta' Dino De Laurentiis huwa direttur Taljan importanti ħafna. Dino De Laurentiis, one of the greats. Fl-intervista l-bira kien jgħid kif irnexxielu u jippenetra ċ-ċinema Amerikan li kien tabu għal wara ma jħallu l-ħadd jidħol. Kien l-ewwel wieħed li rnexxielu jippenetra bħala Ewropej ġo ċinema Amerikan. Ritratt ieħor naraw daqsxejn issa fuq xi xahar. Issa hawnhekk naħseb dan ar-ritratt ta' jara rejtu lill-mara tiegħi għaliex dik kif tara ċ-ċokkolata u affarijiet hekk, jiena inħares lihom biss għax ġa qed inħossni nixxin. Kif ħares lihom biss? Jekk jogħġbok neħin dan ritratt. Inħobbhom imma periklu. Ibdiluli jekk jogħġbok. Ma nixxinek. Hawnhekk il-qatni veru fejn jiena ma nistax insib ruħi komdu f'din id-dinja ta' teknoloġija li tidher taw il-boards li qed nara qudiemi. Anzi wasat li naf nibgħat email u nirċievi email merħaklu kbir u għallar ma kienx hekk għaliex ma tistax tinqata' allura mill-ħajja tal-lum. Però naħseb illi mmissjajniha din l-era u ma nerx għalihom għal kollox issa saħ tal-lum li għandhom dawn l-affarijiet kollha available. Għaliex jiena inħoss li qed naqsilhom l-inċentiva li jesploraw u mannifisom kif isiru l-affarijiet. Illum kollox tafas buttuna u jisir kollox għalik u naħseb li mill-lat ta' inċentivazzjoni edha tonqos l-affari. Ma memx dik l-esplorazzjoni li kien aħna meta konna żgħar, però id-dinja ma jista' jżommu ħadd, il-progress ma jista' jżommu ħadd, allura ma tistax inti toqgħod from the outside looking in, you have to be in it. So go for it, iż-żgħażagħ illum go for it, il-teknoloġija tużawiex biex toqogħdu taraw dal-violenzi u dal-games li m'għandhomx sens ta' xejn.
Araw daqxej waħda kif tista' titgħallmu tiġi quddiem iżjed billi titlu fit-teknoloġija moderna. M'hemmx dubju. Ritratt ieħor. Hawnhekk illum sar pajjiżi jien San Ġiljan, jiena qiegħed Porto Maso ġifieri viċin. Veduta mill-isbaħ ta' Malta illi fir-ritratt hemm il-kwiet u skiet il-paċi, imma fil-verità saret kompletament differenti. Għaliex anki jekk tara r-ritratti l-antiki ta' Sur Elis, il-magħruf Sur Elis, hawnhekk imposta paċi, illum inbidel, allura mhux faċli toħloq dik l-atmosfera illi jixtieq jorina r-ritratt. Li filodokmini forsi? Filodokmini, minnu dilettanti u filodokmini, dal-aħħar kelli raġuni li ngħaddi minn hemmhekk fil-ħamsa ta' filgħodu għax konsej l-airport, pajjiż skantat, kemm kien hemm nies, xi maġġel min jiġġogja, qatt mela għawlu, qatt għawlu għarek biżejjed li jinduna li l-ħinijiet. Il-gawdi aspett ta' dik il-bajja u ta' dik l-inħawi. Kif suppost u, però meta tmur matul il-ġurnata mbagħad, kjas, kajos. M'hemmx dubju. Kajos. Ritratt li jmiss. Hawnhekk, inti jaqgħu kont taf. Dawn l-ewwel net. Taf għaliex, għax aħna ħajjitna aħna konna tliet subien, jiena, Narsi u Alfred. Aħna trabbejna madwar radio li m'hemmx għal ma jimpurtax billi ngħid ismullu ma x'madux jeżisti, kien jismu Bush. Bush. U l-fatt li kellna Bush radio fit-triq tagħna l-Ħamrun, aħna konna s-sinjuri, sana konna fqar. Ma mal-fqar konna s-sinjuri, kellna radio. Però l-importanza tar-radio kienet u t-television l-antiki illi aħna x-xieħtana kien jagħmlu fuq il-BBC. U għalla ħares biex dik il-buttuna x'taqla daqqa tariga fuq subaj. U kien jgħid nissa jiena ħireġ għax-xogħol, intom semgħu li news, kien hemm the news, radio newsreel and the news behind the news tal-BBC. U fil-għaxija waqt li kell konna npoġġu fis-seba' aħna fuq il-mejda fl-antik u nqumu minn fuq il-mejda f'xi 11 ta' bil-lejl. Irridu nirrepetu kelma b'kelma x'intqal fl-news u jekk tajta Afganistan, jekk issa bil qed tajt Afganistan. Tittaj li fejn hi l-Afganistan, mhux ġib l-Atlas. U aħna bekk tgħallimna, he was an Anglophile, ġifieri l-Ingliżi kull ma jagħmlu ma kollox tajjeb. U dat tip ta' televisions antiki, radios antiki, ifakruni f'dak il-moment li aħna ħajjitna dejjem kibret madwar dak il-Bush radio li kellna fl-antik. Nafx xafajt jeni ma naturalment ikun jaf xafajt u anke mill-perċezzjoni tiegħu wkoll. Anglofajl minn tim fil-futbol mal-Ingliżi u. Le, jiena maħadt għaliex jiena nħobb narah pur il-sports, nħoss li malli you start taking sides issir daqs jippreġudikat u tajjeb tarah ħażin u ħażin tarah tajjeb. Allura l-Ingliżi ma vera m'iniex preġudikat. Għandi ħaf tajjeb. Laqas xejn. Iż-żomm mal-underdog. Eh, tifhem, qed titlef iż-żomm miegħu. Biex forsi nagħmlu daqs il-kuraġġ. Ma żomm mal-Ingliżi, so għalik il-direttur u mbaħħi. Ma ġellin di mani, se ċi sejno jirreġedin iġe gambetta. Ritratti, ora, non avda sej.